Eku tal-każ tal-mara li nstabet mejta fis-sodda tagħha 3 xhur wara mewta. Il-pulizija li qed tinvestiga l-każ mhux temmen dak li qed jgħid żewġa Russell Harvey, jiġifieri li hu żamma fis-sodda għax ma felaħx jinfired minn magħha. Is-suspett hu li Harvey żamm il-mewt ta' martu mistura sabiex ikun jista' jibqa' jieħu l-pensjoni ta' martu Janet u sabiex ikun jista' jibqa' juża l-cards tal-bank tagħha. Dan kien żvelat mis-sit elettroniku Lovin Malta. Janet Harvey li kellha 69 sena kienet mardet bil-kanċer ftit tax-xhur ilu u saħansitra kellha tgħaddi minn operazzjoni sabiex tinqata' l-para ta' sieqa. Meta sabet ruħha f'din is-sitwazzjoni itat il-cards tal-bank tagħha lil żewġa biex ikun jista' jmur jixtri bihom. Il-katavru mumifikat tagħha kien nstab wara li l-pulizija rċevew rapport mill-Kummissjoni Għolja Ingliża f'Malta. Dan wara li xi ħbieb Ingliżi ta' Janet li kienu jikkorrispondu magħha bl-ittri ġihom suspett li seta' ġrala xi ħaġa wara li kienu ilhom ix-xhur ma jisimgħu baħbara. Mas-sejba makabra Russell Harvey ittieħed l-Isptar Monte Carmeli.